Il-qorti, ippreżeduta mill-Maġistrat Rachel Montebello, sabet biżżejjed provi fil-konfront tal-eks kunsilliera u kandidata nazzjonalista Francine Farrugia biex din tgħaddi ġuri dan brabta mal-allegat każ ta' frodi ta' 2.3 miljun euro mill-kulleġġ MCAST bejn Settembru tal-2023 u Lulju ta' din is-sena. Fil-qorti it-tlieta filgħodu xedet id-direttur ta' riżorsi umani fl-MCAST Valerie Attard li qalet li Farrugia kienet qed tiġi imwissija dwar deadlines li kellha biex toħroġ dokumenti ta' audit files u bank files mal-pagi tal-ħaddiema u l-letturi fil-kulleġġ. Dan fil-waqt li meta il-files awditjati kienu jintbagħtu fil-ħin kienu jsiru diversi bidliet minħabba informazzjoni li tkun għadha pendenti. Fil-qorti ġie konfermat li l-eks kandidata nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali kellha aċċess sħiħ għas-sistemi tal-pagi inkluż il-possibilità li jitħallsru ċertu payslips. Intqal li Farrugia bdiet taħdem fid-Dipartiment ta' Riżorsi Umani tal-MCAST f'Diċembru tal-2019 imbagħad mexxiet għad-Dipartiment tal-Pagi. Il-Malta Today rrappurtat ukoll kif Francine Farrugia għadha qed tinżamm arrestata hekk kif m'għandix biżżejjed flus biex tħallas id-depożitu ta' 50,000 euro bħala parti mill-kundizzjonijiet għal ħelsien tagħha mill-arrest li ġie ordnat mill-qorti fis-seduta tal-ħamis li għadda. Mladen Terzic, Kroat ta' 69 sena wieġeb mhux ħati li ppubblika jew xerret materjal pornografiku ta' minorenni ta' 9 snin quddiem il-Maġistrat Joseph Gatt, l-Ispettur Eman Heyman elenka kif in-National Council of Exploited Children fl-Istati Uniti ħanota ta' IP address pajjiżna li minnu kien qed jinxteret materjal pornografiku. Kien hawn fejn bdiet investigazzjoni mill-Pulizija Lokali u l-IP address ġie intraċċat permezz tal-kumpanija Melita fl-indirizz tal-akkużat. Mill-post il-Pulizija arrestat żewġ persuni għalkemm dik li fuqha rriżulta il-kont tal-Melita instab li m'għandax taqsam xejn mal-investigazzjoni. Viżibilment skomdu id-diskustat wara ntwera ir-ritratti li ġew imxerdin, il-Maġistrat Gatt tenna li l-arrest kien validu. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Il-każ se jkun qed jgħaddi għand reġistratur tal-qorti waqt li maġistrat ieħor se jkun qed jikkonkludi sentenza li tista' tissarraf f'numru ta' snin il-ħabs.